Interessanti li meta saqsejna lil Maltin x'jaħsbu fuq il-pożizzjoni tagħna fid-dinja u r-relazzjoni tagħna ma' pajjiżi oħra. Numru kbir jaħsbu x'jaħsbu, iżommu ma' liema partit iżommu, jagħmlu x'jagħmlu, kollha jagħtu importanza kbira lill-Mediterran. Il-fatt li aħna fil-Mediterran aħna wieħed mill-ftit pajjiżi, ġifieri għandna hemm aħna u Ċipru, li x-xtut tagħna jinħasslu kollha bil-Mediterran, għax inti għandek dawk il-pajjiżi li huma fit-tarf tal-Ewropa, allura dawk huma n-naħa t'isfel tal-Ewropa u huma n-naħa fuq tal-Mediterran. U mbagħad għandna tan-naħa t'isfel li huma n-naħa t'isfel tal-Mediterran u huma n-naħa ta' fuq tal-Afrika. U allura kemm dawn huma Euro-Mediterranji u dawn huma Afrika Mediterranji, aħna Mediterranji. U għalina l-Mediterran, anke kif kien jgħid il-Perit Domintov, ma jistax ikollok sigurtà u paċi fl-Ewropa jekk ma jkollokx sigurtà u paċi fil-Mediterran. Magħha aħna nżidu li biex ikollok sigurtà u paċi fil-Mediterran irid ikun hemm sigurtà u paċi anke fl-Afrika. U allura għalina importanti ħafna li l-Mediterran huwa fejn iġib flimkien il-kontinent Ewropew u l-kontinent Afrikan li huma ġirien jidhru li huma tant differenti, storja differenti, speċjalment anke marbuta mal-kolonjaliżmu Ewropew fuq l-Afrika fejn inti kellek diversi pajjiżi b'saħħithom dejjem raw kif ħatfu u anke ħaqru l-Afrika, ħafna mill-problemi tal-Afrika għadhom marbuta ma' dak iż-żmien. Aħna fil-każ tagħna m'għandniex dak il-wirt. Allura nistgħu nkunu mal-Afrikani nistgħu nifhmuhom u wieħed mill-aktar kontinenti li fis-snin li ġejjin bħalissa jidher bħala kontinent mimli problemi. Però hemm pajjiżi li qed ikunu ta' opportunità kbira anke għal Maltin, anke kumpaniji Maltin fejn qed jidħlu. Għaliex għandek xi 55 pajjiż fil-kontinent Afrikan, hemm xi 16 minnhom vera għandhom il-problemi u għandhom il-konflitti. Imma l-oħrajn żewġ terzi minn dawk il-pajjiżi m'għandhomx konflitti u huma fost l-iktar ekonomiji li qed jikbru għaliex waħda mill-affarijiet li rridu nifhmu li 60% tan-nies li jgħixu fl-Afrika huma żgħażagħ taħt il-25 sena. Biżejjed ngħidu li sa jien naf 8 jekk nieħdu is-sena 2050 meqjusa li l-Afrika jkollha 2 biljuni u nofs nies u l-Ewropa jkollha 500 miljun. U allura huwa importanti li nibnu relazzjonijiet tajbin u li jkun hemm żvilupp fl-Afrika biex bl-iżvilupp tal-ħolqien tal-ġid u tax-xogħol fl-Afrika ħafna żgħażagħ Afrikani ma jħossux il-bżonn li jagħmlu sogri kbar u sagrifiċċji kbar biex jippruvaw jitilqu lejn pajjiżi oħra u jfittxu ħajja aħjar għax isibu ħajja aħjar f'pajjiżhom stess.